24 sija pajjiżna reġistra 7 imwiet kawża tal-pandemija biex bekk it-total ta' vittmi bil-COVID-19 tela għal 88 persuna. Il-virus ħala 3 vittmi matul il-ġurnata ta' 2 anzjan ta' 74 sena li testja pozittiv fl-4 ta' Novembru, raġel ta' 61 sena li testja pozittiv fl-4 ta' Novembru u anzjan ta' 83 sena li kien ikkonfermat pozittiv fi-30 ta' Ottubru. Fir-raba' każ anzjan ta' 99 sena li kien ikkonfermat pozittiv għal COVID-19 fil-5 ta' Novembru. Fil-waqt illi l-4 fil-għaxija l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar 3 vittmi oħra. Fl-ewwel każ anzjan ta' 80 sena li kien konfermat pozittiv għal COVID-19 fit-3 ta' Novembru. Fit-tieni każ anzjan ta' 87 sena li kien ikkonfermat pozittiv għal COVID-19 fit-29 ta' Ottubru. U fit-tielet każ anzjan ta' 77 sena li kien ikkonfermat pozittiv għal COVID-19 fl-10 ta' Novembru. Fl-aħħar 24 sija fil-Gżejjer Maltin ġew irreġistrati 141 każ ġdid ta' COVID-19. Minn Marzu s'issa total ta' każi pożittivi ta' coronavirus jammonta għal 7,754. Bejn it-3 u l-4 fiqu 97 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 5,371. Intant mill-153 każ li tħabbru tul-jum ta' 3, 10 każi kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 6 każi minn fuq il-post tax-xogħol u 5 każi minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser illi 132 persuna ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. Dan kollu fil-waqt li fl-aħħar sigħat tħabbret li ġiet reveduta l-lista oranġo lit-testjar mandatorju ta' ċertu vjaġġaturi fejn żdiedu s-segwenti. L-ajruporti kollha minn Franza, Spanja, Ġermanja u l-Lussemburgu mhux l-istess għar-Renju Unitu l-Italja fejn żdiedu ħut mill-ajruporti tal-pajjiż fosthom dawk ta' Milan, Ruma, Bologna, Napli, Perugia, Pescara, Pisa, Trieste, Turin u Venezia, kif ukoll l-ajruporti ta' Birmingham, Edinburgh u Nottingham.